u aħna ninsabu hawnhekk ma' mistieden ieħor ħabib bdejna nitkellmu wkoll waqt li konna qegħdin insegwu r-reklami għaliex huwa importanti illi aħna wkoll inżommu ruħna informati dwar is-suġġett u fil-fatt miegħi mill-ewwel nilqa' lil Kane Said minn Fondazzjoni Lob b'Attenzjoni u x'hekk. Ekku, Fondazzjoni Lob b'Responsabilità. Nsellimlek, nsellem lit-tim kollu ta' Kalamita u nsellem lit-telespettaturi kollha. Illum ħan nitkellmu ftit dwar il-lob tal-azzart. Lob online ukoll u x'vera bħalissa naf illi għaddejja wkoll din il-kampanja li intom dejjem tgħinu illa għaliex forsi bniedem ma jirrealizzax li għandu problema xejn li jiena noqgħod id-dar, inkun qed nilgħab online u qed isir vizzju. Forsi llum ftit għada iktar u pitada iktar. Spjegana ftit eżatt x'inhu jiġri. Iva, importanti llum il-ġurnata li mhux biss nitkellmu u ninformaw lin-nies rigward il-vizzju per se, l-attività eċċessiva li ġukatur jibqa' jippersisti fiha u twasslu għal saram. Mhux biss, importanti wkoll li n-nies hemm barra jifhmu l-istruttura ta' wara dan it-tip ta' lob li jipprovdi sfond għal dan it-tip ta' lob, il-qafas regolatorju, il-qafas legali, eċċetera, eċċetera. Illum il-ġurnata fejn qabel tista' tgħid persuna biex tilab il-lob tal-azzard kien ikollha tmur jew każino, jew tilab f'ħanut tal-lob, jew inkella tmur f'xi sala tat-tombla biex niftehmu toħroġ mill-bieb ta' dara u tmur f'lokalità fejn tista' twettaq il-lob tagħha. Illum il-ġurnata ġew il-kumdita ta' darna u x'veru. Proset, il-teknoloġija kif dejjem ngħid tant evolviet li fil-kumdita ta' darna nistgħu wkoll nilagħbu lob tal-azzard. Imma xi ġifieri meta ngħid dan? Illum il-ġurnata fejn qabel il-land-based gambling parlors, casinos, eċċetera, kienu l-ordni tal-ġurnata, illum il-dinja virtwali tista' tgħid li wkoll qed tiġbed attenzjoni lejha wkoll. Fil-pajjiż għandna numru ta' operaturi tal-lob Ewropej u anke oltre li iħadnu dik il-famuża liċenzja mal-Awtorità Maltija għall-lob. Issa, jekk jiena nixtieq naqbad l-apparat teknoloġiku tiegħi nidħol f'website partikolari, an online casino jgħidulu partikolari skont l-operatur tal-lob li jiena nixtieq, nara li huwa liċenzjat mal-awtorità kif inkun naf. Kif nidħol fil-website, ninżel fil-footer isfel net u hemmhekk nara l-numru tal-liċenzja u nara wkoll www.rgf.org.mt li huwa il-website tagħna tal-Fondazzjoni Responsible Gaming Foundation u hemmhekk l-operatur qed jurik li huwa liċenzjat f'qafas regolatorju. Importanti din. Għaliex? Għax illum il-ġurnata jeżistu ħafna websites li qegħdin jikkopjaw websites li huma regolatorji, liċenzjati, meta fil-fatt ma jkunux. Kif isir ir-rapport mal-awtorità, l-awtorità janforzaw u llum il-ġurnata ġast kemm ibidlu l-IP address tagħhom. Jiġifieri mhux faċli li taqbadhom. Dawn l-operaturi li ma jkunux liċenzjati jibbażaw il-lob tagħhom f'dinja illegali. Mela npoġġu l-affarijiet f'kuntest. Mela l-attività tal-lob tal-azzard diġà hija attività riskjuża. Jiġifieri inti jekk ma żommx kontroll fuq hekk innifsek, inti kapaċi tidħol f'saram. Finanzjarju, mentali,
depressjoni, ansjetà żejda, stress, daqs li kieku l-ħajja mhux diġà stressanti. Biżżejjed minn nfisha. U kif jiena nibda nirriskja flusi f'qafas li ma jkunx regolarizzat, ma jkunx legali, ara x'riskju ikbar qed nidħol fih. Dan kollu kien isir qabel u għadu jsir illum ukoll mhux biss fid-dinja online illum il-ġurnata persuna tista' tilab fuq l-idejn. Fid-dinja illegali. Meta nisimgħu labu l-karta fuq l-idejn u kellu jissellef blużura. Dik hija pjaga soċjali, teżisti hija realtà, l-usura, hija pjaga soċjali u kemm jista' jkun inżommu il-bogħod minnha. Jgħidu li hemm aktar attività tal-logħob tal-azzard fid-dinja illegali milli hemm f'dik legali, mhux biss f'Malta, imma wkoll barra minn xtutna. Allura, importanti ħafna li jekk jiena minħaddan id-delizzju tal-logħob tal-azzard, I make sure li nagħmel mezz li naċċerta ruħi li jekk qed nilab f'website XYZ hija liċenzjata mal-awtorità. Għaliex? Għax meta operatur tal-logħob ikun liċenzjat mal-awtorità huwa obbligat bil-liċenzja li joffri ċertu għodda ta' responsabilità. Għodda li l-ġukatur ikun kapaċi jikkontrolla aktar lilu nnifsu. Mela, eżempju ta' din l-għodda għandek, eżempju, deposit limits, kemm inti se tiddepożita biex minn dak il-flus inti se tilab. Mela għandek deposit limits, tagħmel il-limiti inti, mhux problema. Għandek il-wagering limits, jiġri minn dak id-depożitu inti għamilt limitu ta' kemm jinġib jekk inti ddepożitajt 100 euro, jien għamilt limitu li nista' nilab minnhom 20 euro fil-ġurnata, ma nistax naqbiżhom. Barra minn hekk għandek is-session limits, il-limitu ta' kemm inti iddum tilab f'website partikolari. U żgur, għax peress li online inti tista' tagħmel ġurnata pereżempju sħiħa. Ekku. U l-flus ħirġin, forsi jkollok il-flus fil-kont bankarju tiegħek, mentri inti tista' tiġi fixxa f'ġurnata waħda biss li tibqa' tilab, tibqa' tittama forsi. Sewwa qed tgħid. Mhux vera. Jekk l-attività tiegħek tibda tixel bozza fuq l-operatur jagħmellek ir-reality check. Jiġifieri titlaqlek pop-up biex tiċċekkja l-attività tiegħek, eċċetera, eċċetera. Barra minn hekk hemm għodda partikolari wkoll li hija ta' esklużjoni. Fejn persuna tkun tista' teskludi minn dik il-website partikolari. Issa, fejn tidħol id-dinja virtwali hija sitwazzjoni kemm xejn antipatika għaliex għax jekk jiena dħalt f'website X u qed nadatta lili nnifsi ma' ċertu għodod, ċertu esklużjoni kif hux fatta, jiena nista' mmur f'website Y ukoll tal-logħob an online casino, imma l-esklużjoni li toġġo website ma tkunx. Ma ġo l-oħra. Allura jiena nista' nkun eskluż minn ma' kumpanija X. Imma mmur nilab online ma' kumpanija Y. Allura hemm f'dawn il-jiem il-fondazzjoni qiegħda torganizza għaddejja b'taħriġ. Taħriġ lil stakeholders ewlenin fis-settur tal-logħob, għandek l-awtorità Maltija għall-logħob, għandek entitajiet bħas-setqa, l-appoġġ, u flimkien magħhom aħna qegħdin narfu x'jiġifieri
xi struttura legali jeżisti wara dan it-tip ta' logħob. Il-Malta Gaming Act, xiġifieri nitlu fid-dettall, għandek x'imġiba jrid ikollok kif għandek tilqa' persuna li tkun għaddejja mill-vizzju tal-logħob, pereżempju. L-appoġġ għandhom insemmilhom minn hawn għax-xogħol kbir li jagħmlu għandhom numru ta' ħaddiema call center agents tal-linja ta' għajnuna 179 fejn persuna tista' ċempel ukoll u Tirċivi l-għajnuna. issemmi il-problemi li tkun għaddejja minnhom fil-qafas fis-settur tal-logħob tal-azzard. Illa lix, kif għattajab inti iġib problemi oħra maħħa parti dawk finanzjarji, forsi problemi mentali, forsi problemi fil-familja. Illa li xaw min jgħidlek illi forsi mbagħad ikun lab il-paga kollha, ikun tilef sfortunatament il-paga kollha, u kif imur id-dar jirrealizza illi m'għandux biex jgħaddi sal-kumplament tal-aħar tax-xahar. Iva, ekku u għalhekk irridu noqogħdu attenti fuq li hemm websites nilagħbu. U jekk inkunu għaddejjin minn esklużjoni, kemm jista' jkun infittxu esklużjoni li tolqot diversi websites. F'liema sens il-fondazzjoni meta tiġi kkuntattjata minn persuna li għaddejja mill-vizzju tal-logħob tal-azzard u taċċetta li teskludi lilha nnifisha minn każino u skwinet tal-logħob, granted. Hemmhekk il-fondazzjoni għandha formula ta' esklużjoni u persuna ma tkunx tista' tidħol f'dawn il-lokalitajiet. Imma meta niġu għal dinja online, għandna daqsxejn din is-sitwazzjoni antipatika. Naqra konfuża l-ħaġa. Iva, allura qed nużaw qisu third parties u nużaw is-software tagħhom biex kemm jista' jkun l-esklużjoni tolqot flok website waħda tolqot diversi websites. Din is-sistema jsejħula software blocker. Software blocker li aħna nużaw għandna kollaborazzjoni ma' żewġ ditti partikolari ma tħallikx tidħol f'diversi websites liċenzjati mal-Awtorità Maltija għall-logħob. Imma mhux biss, timblokkalek ukoll komunikazzjoni permezz ta' emails, you name it, fejn ikun hemm x'jaqsam il-logħob tal-azzard. Allura għalissa peress li m'hemmx sistema ta' esklużjoni li tgħid uffiċjali li taqqat il-websites kollha tal-operaturi tal-logħob. Aħna bħala fondazzjoni nużaw din is-sistema ta' software blockers li sissa qegħdin juruna li jgħinu fil-proċess ta' rkupru. Nerġa' insostni li importanti ħafna li operatur tal-logħob ikun liċenzjat. Għaliex? Għax qed jurik li dak l-operatur qed jipprovdi l-logħbiet tiegħu f'ambjent regolatorju u sigur. Jiena li ikolli d-delizzju ta' dan it-tip ta' logħob inħossni aktar sigur jekk nilab f'ambjent regolarizzat milli nilab fid-dinja illegali. Imma importanti wkoll li l-odot li jipprovdu dawn il-websites li huma nerġa' ngħid obbligatorji minħabba l-liċenzja tagħhom nużawhom. Għaliex jikkontrollawna aktar l-aġir tagħna. Jiena din tal-online tinkwetani ftit. Illa għaliex jekk forsi tkun qiegħed x'imkien u jien naf tajt forsi ħanitlaq, forsi titlaq b'xi mod jew ieħor. Imma l-fatt li forsi tkun qiegħed id-dar fl-ambjent tiegħek tibqa' tittama sakemm jien naf anki ġili hemm min jgħidlek bqajt għaddej sakemm sebaħ
u lanqas kont naf kif taru l-ħin. Jiġifieri tinkwetani ftit ukoll għal-fatt li ma tkunx qed tara l-flus forsi ħirġin. Illa li kollox huwa ovvjament il-flus xorta jkunu ħirġin, mhux bħal meta tajt forsi anki għandek hands-on bil-flus forsi fidejk minkejja li xorta jekk ikun hemm il-vizzju ma tqis xejn illa li ġieli smajna wkoll li kien hemm persuni fejn saħansitra jibqgħu jittamaw u jbijaw pereżempju jilagħbu anzi id-dar tagħhom. Iva. Daqshekk hija sitwazzjoni. Iva, il-persuna l-moħħ tal-bniedem il-moħħ għandu kimika li nsejħu la dopamina. Id-dopamina li qajjem ċertu eċitament fil-bniedem. Issa, skont studji barra, inti l-istess dopamina, id-dopamina li jikkrea l-moħħ waqt dik il-famuża rebħa, meta persuna ġukatur jerbaħ, hija l-istess dopamina tiġi kreata, l-istess livell ta' eċitament waqt li persuna tjilab. Ok. Minkejja li ma jkunx qed jirbaħ? Yes. Minkejja li ma jkunx qed jirbaħ. Jiġifieri, jekk jiena dħalt f'website operatur tal-lob li jiena qed nilħab dik l-azzjoni mhux li jerbaħt jew li tlift li jiena qed nilħab dik il-moment fejn jiena fast il-buttuna ta' dik l-spin, eċetera, eċetera, il-moħħ qed jipprovdi l-istess eċitament lill-persuna daqskemm meta jirbaħ. Ikollna każijiet fejn persuna tirbaħ fil-bidu. Allura għandek riskju kbir li il-persuna ddaħħal ġo moħħha li għax rebħet mill-ewwel rebħet. Ħatibqa' tirbaħ. Ħatibqa' tirbaħ. Allura normalment nsibu każijiet fejn jirbħu ammont sostanzjali, dak l-ammont jitilfuh, kif jitilfu dak l-ammont u flejjes aktar li jkunu is-salvagwardjaw fis-savings tagħhom, il-ġukatur jibda bl-Ingliż ngħidulu chasing his losses. Jiġifieri jkompli jilgħab biex issa iġib li tilef. dak kollu li tilef. Allura fejn ma jkunx hemm kontroll u normalment il-terminoloġija ta' responsabilità tispiċċa fix-xejn. Fil-fatt konsensassi. Tispiċċa fix-xejn. Tintesa' lob responsabbli jiena nħobb naqsam il-lob tal-azzard fit-tliet stadji. L-ewwel stadju fejn inti qed tilab għax qed tissoċjalizza. Nsemmi l-eżempju tat-tombla, l-anzjani jissoċjalizzaw flimkien. Jew inkella mort il-każino għaliex jogħġbok l-ambjent. Tgħid kelma. Għaliex le, għax tħobb tilab il-logħba tal-karti, eċetera, eċetera. Hemmhekk il-persuna għandha tkun responsabbli iżżomm kontroll kemm mal-budget u kemm mal-ħin. Normalment issuġġerixxu illi l-budget ikun diġà pereżempju mela titlaq mid-dar b'budget. Iva, mistoqsija tajba ħafna, il-budgets ivarjaw, jiġifieri daqskemm ivarjaw il-pagi skont ix-xogħol li inti tagħmel, allura inti jiena dejjem nissuġġerixxi li f'kull xahar il-persuna jara kemm għandu paga u jaqsam skont l-attivitajiet. Mela inti għandek ovvjament tittieħu ħsieb il-familja tiegħek, l-ikel, il-bżonnijiet ta' kuljum, il-kontijiet, u mbagħad inti għandek il-divertiment, għandek il-lob tal-azzard u għandek attivitajiet oħrajn li inti qed tużhom bħala mezz biex forsi tissoċjalizza, forsi biex tieħu pjaċir u inti tadatta budget skont l-attività. U jiena nħeġġeġ lill-persuna jekk ikollha l-attività tal-lob tal-azzard tal-qalba u tattwa regolarment, il-budget isir kull xahar mal-paga. U importanti ħafna li l-persuna timxi ma' dak il-budget, jiġifieri ma jkun ġara xejn.
ħatmu ta' wara l-muntanji kif dejjem ngħidlek persuna taqbes il-budget darba, darbtejn ma jkun ġara xejn, il-persuna tista' tmur lura. Imma jekk tara li l-persuna b'mod regolari qiegħda taqbes il-budget b'ammonti kbar, hemmhekk diġà huwa sinjal. Nixtieq insemmi punt li ġukatur problematiku mhuwiex ivvizzjat. F'liema sens? Li jiena nista' nkun qed nirriskja ħafna. Qed nilgħab b'mod problematiku. Għamilta darba, qbist il-budget, għamilta darbtejn, 3, 4, 5. Ġej daqsxejn f'saram, tniggist, indunajt u mort lura. U dan il-proċess għamiltu darba, darbtejn, 3, wara t-tielet darba tgħallimt. Uj, jiena rrid nimxi mal-kontroll inkella tax-xogħol mhux għalija. Imma mbagħad ikollok persuni, ġukaturi fejn jaljenaw totalment lilhom infushom mill-ħajja reali, jiġifieri jiffokaw biss fuq il-logħob tal-azzard. Ipoġġu l-attività l-ewwel qabel kollox f'ħajjithom. Qabel kollox, qabel it-tfal, qabel il-familja, qabel ix-xogħol. It-tir tagħhom fil-ħajja jkun li huma jilagħbu u huma bit-tama li huma jirbħu. Hemmhekk, number 1, ir-responsabilità tispiċċa x'inti m'għadekx fl-ewwel stadju hemmhekk qed tiżżerżaq fil-patoloġija. Patoloġija meta persuna jiġi ċċertifikat medikament li mingħajr il-logħob ma jiffunzjonax tajjeb. U barra li r-responsabilità tintemm għal kollox, il-persuna jidħol fi stadju li jibda jbati minn riperkussjonijiet li mhumiex żgħar. Riperkussjonijiet soċjali, ikollu strain fuq relazzjoni familjari, ikollu clashes regolari ma' tfal, clashes regolari mal-partner, imġieba li tista' twassal għal dwejjaq depressjoni u anke vjolenza domestika. Jiġifieri problema twassal għall-oħra. Insemmi wkoll jiena il-cross addictions li llum il-ġurnata persuna tibda bil-vizzju ta' droga, jibda jieħu l-coke, mill-coke naqbsu għall-logħob tal-azzard, mill-logħob tal-azzard nerġgħu nduru għall-coke, jiġifieri qisna jiena waqaft mid-droga imma ma tkunx taf li qed iberbaq flusu fil-logħob tal-azzard. Meta ngħid ġukatur patoloġiku mhuwiex ivvizzjat tarix għaliex qed niddefinixxi bejn persuna li żbalja qed jilgħab b'mod problematiku imma dan at the end of the day forsi kellu bżonn is-support irrealizza u reġa' sab triqtu. Imma mbagħad ikollok persuni li kif jgħid il-Malti tgħidilhom kemm tgħidilhom aktar għal xejn. U hija ħassa ssib li persuni li jibdew il-proċess ta' rkupru imma jaqgħu f'ħafna relapses. Fejn jgħaddu 6 xhur ikun sejjer tajjeb jaħassa jgħaddi minn quddiem banka tal-lottu ħanut tal-logħob u jaqa'. Irridu nkunu paċenzjużi, speċjalment il-membri tal-familja, il-maħbubin. Mhix faċli assolutament ta' imma irridu nikkomunikaw, irridu nkunu paċenzjużi u rridu nuru l-vera mħabba. Huwa faċli jiena nitkellem minn hawn meta tiġi jassi l-istorja. U anke laqas tkun taf forsi wkoll kif mela il-persuna pereżempju ngħinha billi inħallila flus, ngħinha billi pereżempju jekk tkun sejra x'imkien bej wieħed u ieħor inġala tieħu eżatt ħalli jekk forsi jinnaf jgħaddilha ħsieb minn moħħha tajtara mela le għax flus m'għandix mela ħammur lura jew inkella tibda tgħid inti ħjien flus ma jmurx forsi jissellifhom minn għand xi ħadd isu il-miżien u veru mhux dejjem ixaqleb.
Situazzjoni hija sensittiva Ekku. immens. Imma li normalment il-vizzju tal-lob tal-azzard jinħeba. Jinħeba taħt it-tapit tal-gideb, l-imġiba lanqas biex juri persuna li għaddej minn saram, jibda juri meta jiġi daru mal-ħajt finanzjarjament. Meta jkun too late? Kultant. Ara, jiena ma nħobbx ngħidha dik il-kelma too late, it's never too late biex inti tirkupra. Lanqas ma nħobbx ngħid li once an addict, always an addict, le, jiena dik ma nħobbx ngħidha personali. Għaliex jiena dejjem nittama fis-saħħa tal-persuna. U nimmaġina li jkollkom riżultati ta' suċċess ukoll, mhux vera. L-irkupru mhuwiex faċli, l-proċess mhuwiex faċli assolutament u ma jsirx mill-lum għal-għada. Imma li persuna tirrealizza li għandha problema u li tirrealizza li għandha bżonn is-support dawk huma diġà passi kbar. Tkun il-persuna li tirrealizza nimmaġina u vera. Ġifieri mhux jiena forsi nċempel ngħidlek isma' hija r-raġel għandu dil-problema tistgħu tgħinuni mhux hekk nimmaġina l-każ. Il-persuna rid jirrealizza, il-persuna tajjeb li jsib is-support min-naħa tal-membri tal-familja u tajjeb li l-membri tal-familja jissapportjawh. Imma hu jrid jirrealizza u hu jrid jaċċetta s-support. Normalment meta jkollok membri tal-familja, jiena semmejt il-gideb, tibda tinduna meta l-affarijiet ma jibdewx. 1+1 ma jibdix isir viżavi kontijiet, viżavi finanzjamenti, eccetera, eccetera. Allura hemmhekk il-persuna jiġi daru mal-ħajt u ikonna każijiet fejn il-membri tal-familja stess jitolbu l-flus kif qed tgħid inti taħt l-istess saqaf. Le, dik mhux is-soluzzjoni għaliex normalment il-persuna iberba l-għajnuna li tkun ingħatatlu u jerġa' jiġi back to square one jekk mhux ħar. Is-soluzzjoni hi s-support. U s-support f'dan il-pajjiż jeżisti kemm viżavi vizzju ta' droga, kemm viżavi vizzju tal-alkohol, ukoll viżavi l-vizzju tal-lob tal-azzar. Tiskanta ħafna nies hemm barra nisimgħu ħafna fuq id-droga u ħafna fuq l-alkohol x'isir, imma llum il-ġurnata wkoll iridu ngħidu li hemm is-support fuq il-vizzju tal-lob tal-azzar ukoll. X'wieħed jista' jagħmel jekk isipruvu f'din il-problema? Il-Fondazzjoni Lob Responsabbli toffri s-support mhux aħna biss, is-setqa, Caritas, Oasi, illum il-ġurnata is-support mhux minn banda waħda biss imma minn diversi bnadi. Il-Fondazzjoni taħdem għatih flimkien ma' dawn l-entitajiet biex kemm jista' jkun mhux kulħadd żiemel għalih imma nsibu l-istess triq u niġbdu l-istess ħabel, imma l-Fondazzjoni għandha linja ta' support nazzjonali 1777, anke l-appoġġ għandhom il-179 fejn persuna tista' ċempel hemmhekk ukoll u semma l-karba tagħha. Jiena għandi problema u nixtieq is-support kif tistgħu tgħinuni. Esklużjoni, one-to-one interactions. Inkella esklużjoni online, kif semmejtlek bis-software blockers. Kollox jgħin. Imma l-aktar ħaġa importanti huwa l-impenn li juri l-persuna. L-impenn għas-support. U li jkun lest li jagħmel diversi sagrifiċċji biex isib it-triq. Dan ħadd ma jagħmel il-mirakli, l-aġenti tagħna tal-Fondazzjoni u wisq aktar l-aġenti ta' entitajiet oħrajn f'dan il-pajjiż. Ma l-fatt li tisimgħu huwa pass importanti ħafna. Imma ma jfissirx għax jiena ħadd is-support mill-lum għal-għada jiena ħnaqbad it-triq it-tajba. Jiġifieri rridu nkunu paċenzjużi, rridu nisimgħu, rridu nżommu kalmi. Sfortunatament ikun hemm individwi fejn ikollhom djun kbar. Il-Caritas toffri s-sistema tas-servizzi toffri il-support tas-servizzi ta' użura wkoll, tajjeb li persuna tkun taf, jiġifieri għandhom persuni li jidħlu bejn il-ġukatur
u min ikun qed isellef il-flus u jaraw iqasmu l-paga u jaraw lil min irid jagħti forum ta' persentaġġi u mbagħad irid jibqa' l-persuna biex jgħix hu wkoll. Is-sapporti qed hemm diversi proċeduri, diversi entitajiet u l-persuna tkun nerġa' ngħid ta' impenn ta' kuraġġ biex tfittxu dak is-sapport u timxi b'kawtela sakemm ikollha riżultati tajbin. Kif għedlek fil-bidu tal-intervista, ikonna persuni li jkunu għaddejjin tajjeb, darba minnhom kemm jaqsmu triq biex imorru jixtru l-bżonnijiet tal-ħajja u jgħaddu minn quddiem każino ħanut tal-logħob. Jew inkella jgħaddu minn fejn sħabhom li jkunu sejrin is-sala tat-tomla. U ikollhom relapse, ikollhom mument. Hija sfortuna ma hija normali wkoll. Nżommu kalmi jettajt tajjeb inti, illa li xejn ngħidu kultant. Kemm jista' jkun iva? Meta niġu f'dawn is-sitwazzjonijiet forsi wkoll mument ta' paniku jinħoloq ukoll. Bla dubju. U x'vera. U hija normali li meta speċjalment ikun hemm persuna li issir taf taħt l-istess saqaf hija normali li jkun hemm ansjetà kbira, jkun hemm stress, ikun hemm ħajjat, nippuntaw subajna, naġlu fid-deċiżjonijiet tagħna, hija normali. L-importanti li kif inqumu l-għada filgħodu ngħidu issa qegħdin f'din ir-realtà, vera sfortunata, imma rridu nkunu b'saħħitna biżżejjed kif jgħidu. Hija faċli li taqa' titkaxkar u tiġi għal cupcake, imma huwa importanti ħafna li nerġgħu nitilgħu fuq saqajna. Ekku, grazzi ħafna. Grazzi ħafna Kejn, il-Fondazzjoni Lob Responsabbli, grazzi li dejjem ittina tama. Ekku. U x'vera, ittina tama u ma naqtawx qalbna u nagħmlu kuraġġ u nċemplu dak in-numru 177 il għaliex intom qegħdin hemmhekk u lesti illi tgħinu lil kulħadd bażikament. Iva, l-aġenti tagħna 1777 qegħdin hemmhekk jistennew nilqgħu kull telefonata u jekk ma nwassal l-ebda messaġġ f'dawn l-intervisti li jiena nattendi, iva nwassal dak il-messaġġ ta' tama, ta' saħħa interjuri u li iva lix le il-persuna kapaċi li terġa' taqbad it-triq tajba. Nwasslu l-messaġġ li l-ħajja qasira imma sabiħa. U jgħixwa bl-aħjar mod possibbli ingawdu il-ta' madwarna illa lix ukoll jitfaċċa tgħaddaw li ġifieri forsi tkun għaddej minn ġewwa dik it-tunnel li tibda tara twila imma xi darba intu ukoll tara d-dawl. Kalamita jkompli minn hawn ftit ieħor ifqgħu magħna.